Fost il-karatteristiċi tal-budget 2011 kien hemm il-weda miksura tal-Prim Ministru li jnaqqas l-income tax, miżura li kellha tiddaħħal fl-ewwel budget tal-leġislatura u żgur qabel l-2010. Miżura tal-taxxa ta' dħul tal-income tax dik sa ndaħluha qabel. Mhux sa nistenna sal-2010 għaliex hija miżura maħsuba biex tistimula iktar attività ekonomika. Skont Lawrence Gonzi ta' qabel l-elezzjoni din il-miżura kellha tkun l-arma biex Malta tiġġieled ir-riċessjoni. Sa nkomplu naqsu l-income tax b'mod qawwi. Imma għadda l-ewwel budget, għadda t-tieni budget u issa għadda wkoll it-tielet budget u tnaqqis imwiegħed baqa' ma twettaqx. Lawrence Gonzi ta' wara l-elezzjoni iwaħħal fil-maltemp ekonomiku għal weda miksura tiegħu. Fil-jiem ta' wara l-budget bdew ħirġin iċ-ċifri ta' kemm kienu jiffrankaw il-familji fiħlas ta' income tax li kieku Lawrence Gonzi żamm kelmtu ma' dak li wieħed qabel l-elezzjoni ġenerali. Persuna single li taqla salarju ta' 14,500 euro fis-sena kienet tifranka mal-222 euro. Persuna miż-żewġa li taħdem ibiss fil-familja b'salarju ta' 21,200 euro kienet tifranka 270 euro. Fil-waqt li koppja miż-żewġa u li jaħdmu ż-żewġ partijiet b'salarju ta' 21,000 euro kull wieħed kienu jiffrankaw 1,770 euro. Kieku Lawrence Gonzi żamm kelmtu. Poplu kienet jistenna li dan il-budget itaffilu mill-pisijiet tiegħu li da ma ġarax fortunatament. U allura il-gvern issa qed juri biċ-ċar illi jrid ikompli jakkes il-poplu u jitfa' l-pisijiet fuq il-poplu. U għalhekk aħna l-ewwel reazzjoni tagħna hija illi il-budget ħalla l-poplu weġġa'. Jibqa' mhux magħruf meta se jseħħ it-tnaqqis tal-income tax li kellu jsir qabel l-2010. Sissa Lawrence Gonzi qal biss li l-miżura se jwettaqa bil-mod il-mod. Bil-mod il-mod naslu wkoll biex il-weda elettorali aħna nimplementawha. Bil-linja 188 li nfetħet apposta biex in-nies isaqsu d-domandi tagħhom dwar il-budget tajt li fadal sentejn fil-leġislatura u mhux esklus li tnaqqis isir fl-aħħar budget ta' Gonzi qabel l-elezzjoni li jmiss. Jiġifieri raqqas intom ċerti jekk hux fil-budget tas-sena d-dieħla? Bil-leġislatura fadal sentejn.